Malta għaddejja minn kriżi serja u jekk pajjiżna jibqa' sejjer f'din id-direzzjoni ser jaffaċċja problemi kemm fl-infrastruttura u anke f'dak li għandu x'jaqsam mal-kwalità tas-settur turistiku. Hekk stqar mal-Gazzetta llum il-President tal-MHRA Tony Zara li spjega li l-mudell ekonomiku li qed jadotta l-Gvern fejn qed jiġu importati ħaddiema bla waqfien akkosta kollox biex ilaħħaq mad-domanda mhuwiex mudell sostenibbli. Ftit ilu l-MHRA tkellmet fit-tul dwar 3 problemi li qed ikunu ta' detriment għar-reputazzjoni ta' pajjiżna u għat-turiżmu. L-ewwel problema li tkellmet dwarha l-MHRA kienet l-indafa f'pajjiżna fejn innutaw li minħabba żieda enormi fil-popolazzjoni qed jiġi nnutat aktar ħmieġ fil-pajjiż u anke telqa. Tony Zara qal li dan huwa inaċċettabbli u jekk il-Gvern jixtieq li Malta tibqa' attrazzjoni turistika irid jieħu azzjoni b'mod urġenti. Ix-xogħlijiet marbuta mal-kostruzzjoni u l-infrastruttura huma t-tieni problema li tistemma mill-MHRA fejn l-assoċjazzjoni qalet li dawn ix-xogħlijiet qed jagħmlu lil Malta sit ta' kostruzzjoni permanenti fejn l-ebda triq u lokalità miħilsa mill-kostruzzjoni. Tielet problema tiffoka fuq il-fatt li s-settur tar-ristoranti u l-lukandi ħadqa kbira minħabba l-qtuħ tad-dawl u bosta ristoranti u lukandi sofrew minn ħsarat li jammontaw għal eluf ta' euro. In-nuqqas fil-provvista tal-elettriku għamlet ukoll ħsara lir-reputazzjoni ta' pajjiżna fejn kien hemm turisti li kellhom saħansitra jħassru bookings li kienu għamlu. Mal-Gazzetta llum Tony Zara rrefera r-rapport ikkummissjonat mill-MHRA dwar is-settur turistiku. Rapport li kien jgħid li sabiex jimtlew 80% tas-sodod fil-lukandi eżistenti u anke dawk li għadhom qed jinbnew, Malta għandha bżonn 4.7 miljun turist fis-sena. Zara nnota wkoll kif is-sitwazzjoni tad-drenaġġ f'postijiet bħal Buġibba u San Pawl il-Baħar diġà qiegħda fi stat ħażin, b'mod speċjali fi żmien tas-sajf, propju minħabba dawn in-numri kbar ta' persuni. U huwa minħabba dawn l-isfidi li qal li s-settur turistiku ma għandux jiddependi fuq il-kwantità imma fuq il-kwalità, sentiment li jaqsmu wkoll bosta assoċjazzjonijiet oħra.